It-talba ta' Malta biex l-Unjoni Ewropea tgħin lil-Libja kisbet l-appoġġ u ġiet aċċettata. Ħabbar dan il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Evarist Bartolo f'messaġġ fuq Facebook fejn qal li waqt laqgħa tal-Kunsill tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea ġiet aċċettata l-proposta Maltija ta' għajnuna umanitarja fil-Libja biex fost oħrajn jitrażżan it-traffikar uman. It-talba tagħna kisbet l-appoġġ ta' sħabna fl-Unjoni Ewropea u għalhekk b'sodisfazzjon ngħid li ġiet aċċettata. Fil-ġimgħat li ġejjin, il-Libja se tingħata aktar għajnuna biex teleb l-isfida komuni tal-coronavirus. Se tingħata wkoll iżjed għajnuna biex tkun tista' trażżan it-traffikar tal-bnedmin. Qal li l-għajnuna tal-Unjoni Ewropea fil-Libja tinkludi assistenza fil-Gwardja tal-Kosta Libjana sabiex tikkontrolla traffikar tal-bnedmin. Il-Ministru Bartolo qal li bħalissa hemm madwar 250,000 persuna fuq il-Kosta Libjana lesti biex jaqsmu l-Mediterran. Iżjed tard din is-sena se jsiru taħdidiet bejn l-Unjoni Ewropea u l-Unjoni Afrikana sabiex isir xogħol ħalli l-kundizzjonijiet tal-ħajja tan-nies fl-Afrika jitjiebu u dawn ifittxu futur f'pajjiżhom stess. Dak li tlabna aħna huwa biss pillola biex inaqqas u l-luġieħ tal-Libjani. Il-Libja għandha bżonn operazzjoni maġġuri biex terġa' tiġi ftaħħa, tfieq u tagħti ħajja ġdida lil dawk li jgħixu fiha. Il-Ministru Bartolo saħaq li l-konsegwenzi ta' din il-pandemija jistgħu jkunu terribbli meta tikkunsidra l-ġlied li diġà hemm fil-Libja. U saħaq li pajjiżna ser ikompli jaħdem għal soluzzjoni politika permanenti biex il-Libja tqum fuq saqajja u tgawdi l-paċi biex bekk toffri futur mistħoq liċ-ċittadini tagħha. Il-Ministru sqar li l-Gvern Malti rnexxielu jikkonvinċi figuri ewlenin fil-fora internazzjonali. Minkejja iċ-ċokon tagħna bħala Malta qed nerġgħu nkunu minn ta' quddiem biex naraw li ngħinu lill-ġirien tagħna. Ġibna l-appoġġ ta' sħabna l-Istati Membri, ta' rappreżentant Oli u l-Viċi President tal-Kummissjoni Josep Borrell u tal-Kummissarju Oliver Varhelyi. Irrid fisem il-Gvern u l-Poplu Malti nirringrazzjahom tal-appoġġ biex din it-talba tagħna tintlaqa mill-ewwel. Il-Ministru tenna li f'dan ir-rigward qatt baqa' ħafna xi jsir, iżda din il-missjoni toffri t-tama għal aktar progress. U saħaq li hemm bżonn ta' sistema ġusta sabiex kulħadd jerfa' r-responsabilità u pajjiżna ma jitħallix waħdu jissieled din il-kwistjoni pertinenti. Huwa temm il-messaġġ tiegħu billi ringrazzja lill-Unjoni Ewropea iżda wissa li għad baqa' ħafna xogħol diffiċli xi jsir. Intant, l-għajnuna umanitarja kif infissra l-ġimgħa l-oħra mill-Gvern Malti tikkonsisti f'ikel, għajnuna, mediċina u apparat mediku. Malta kienet irremarkat li lesta li tilab ir-rwol f'dan kollu u se tkun hemm biex tara li din l-għajnuna umanitarja tasal fid-destinazzjoni tagħha. Il-Ministru Bartolo kien qal li l-Gvern Malti lest li jgħin lil-Libja fix-xiri ta' apparat mediku li bħalissa mhux sempliċi biex issib biex jingħata trattament ta' saħħa fil-Libja.